f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serata tajba minna ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Francesca Briffa Polidano, avukat miż-żewġa lil Ronald Briffa, l-attur u preżentatur. Emnu jekk tridu, bejn Francesca u Ronald hemm 11-il sena differenza u Ronald huwa l-anzjan tal-koppja. Ronald u Francesca għawissu ta' sena li għaddiet iż-żewġu wara li kellhom ħassru l-pjanijiet darba jew darbtejn minħabba Covid bħal ħafna koppji oħra. Saru ġenituri għall-ewwel darba Francesca u Ron iktar kmieni din is-sena twieled baby Timmy. Għandi kurzita biex inkun naf meta jqum billej baby Timmy min iqum jippreparalu l-botil hekk hux Francesca jew inkella Ronald. Niltaqgħu ma' Francesca minn hawn ftit ieħor. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ġimgħa 4 ta' Novembru, llum jibda l-ewwel weekend ta' Novembru. Il-mistidna tiegħi tal-lejla twildet taħt l-istilla ta' Gemini, tħobb il-kulur aħdar u jekk tkun qiegħda fil-karozza suq u tisma' diska li toġobha ma taħsibx darbtej biex taqbad kanta. Nilqa' miegħi lil Francesca Briffa Polidano. Hello, kif int? All right, jew, is-sena tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istadina, jensibtek ġeja bl-aħdar. Le, ma peress li għedin viċin tara ħal-ġdijt għed tinżom mal-ħibs. Black and white, għalek. Kif int, Fran? All right, grazzi tal-istadina. Grazzi tal-li aċċettajt l-invit. Mela, bil-qalb kolla. Tradizzjoni ta' prime time, nirreġistra l-mistidna kolla jien. Isem u kunjom? Francesca Briffa Polidano. Francesca Briffa Polidano. Għanda bżon naqa service l-typewriter, għax għadna naqraw skulu. Ta' għanda bżon ta' avvanza ftit. Data ta' twelit? 3-6-94. Jina għamilt naqa riċerka fuq l-istilla tijak u sibt li minnu Gemini, nisa Gemini normalment huma nisa dinamiċi u l-ħin kollu jfittxu li jitalmu affarijiet ġodda taqbel. Vera, naqbel ta' fuq tnej li huma naqbel. Fejn inti mwilda? Il-Pjeta. Pjeta, residenti? Ħal-Ormi. Professjoni? Avukat. Mur erbaħlek argument? Daqxej diffiċli, ma u le nċedi, ta' fej kun hemm bżonn li nċedi, nifrova. Minn meta kont tfal imma Fran kont tgħid li trid issir avukat? Ija, ta' naħseb li dejjem dik kienet ix-xewqa tiegħi, ma tipo ma nimmaġinanix nagħmel xi xogħol ieħor. U meta tkun qiegħda xogħol, awtomatikament il-lingwaġġ tiegħek jinqaleb għal-lingwaġġ tal-avukati? Iktar milli jiena ma nipprattikax il-qorti, jiena naħdem fil-financial services, allura iktar milli forsi terminoloġija tal-qorti niktħol iktar fi struttura li kif inqassam ix-xogħol u l-affarijiet ta' kif how to handle things u hekk ġifieri dik il-ħaġa li naħseb nidħol f'kappell ta' avukat. Fran, kif semmejt fl-introduzzjoni, inti miż-żewġa lill-attur u preżentatur Ron Briffa. Veru hemm 11-il sena differenza bejnietkom. Veru. U l-kbir, Mela. li nindunaw. Jien ġettilhom li huwa l-kbir. Le, u l-kbir. Meta sir taf li 11-il sena differenza, x'għadda minn rasek? Ħanejdlek, meta ltqajna l-ewwel darba ma kontx naħseb li ħanaslu fejn qegħdin illum il-ġurnata u forsi meta tkun iżgħar l-age gap tara iktar kbira u differenti, però llum il-ġurnata tant jiena mdejjem kont iktar matura u Ron minn dejjem daqsxejn iktar moħħirrieħ, allura naħseb li tintilef bejnietna. Kont sejlek fir-realtà naħseb laqqas tinħass il-11-il sena differenza. Qatt ma ħassejta, ma nistax ngħid li ħassejta. Iktar on paper tidher kbira. Kbira, 11-il sena. Fil-ħajja ta' kuljum. Lilek u Ron Covid bħal ħafna koppji oħra, ħarbtilkom ħafna pjanijiet. Ekku. Kemm il-darba posponajtu? 3 darbiet. 3 darbiet? 3 darbiet. Ma nafx hekk sejjer żball. Imma jien għandi feeling li l-organizzazzjoni u l-preparamenti kollha tat-tieġ kollox f'idejk kien.
Sejr ftit żball, għax jiena ħatħsib l-nipjana l-appuntamenti u l-affarijiet, però meta waslet il-ġurnata tat-tieġ u ftit qabel l-organizzazzjoni tat-tieġ, il-setup, il-band u l-affarijiet. Fidejron? Kollox fidejh? Iva. U najmuna tal-Grooms Team, kellu Grooms Team tajjeb ħafna, ġifieri li daw involuti ħafna f'daw l-affarijiet. U hekk ġifieri le fidejron, jiena aktar ħatħsib il-pjan tal. U min kien l-iktar eċitat dakinhar tat-tieġ, inti jew Ron? Naħseb li Ron fis-sens kien iktar anzjus minni li kollox imur so, għax tant isna mhux għax eċitati għaż-żwieġ, għax orrajt eċitat tkun għaż-żwieġ, imma hekk li kollox imur so, Ron ġieli ma tantx juri, jiena mbagħad nikkalma. L-ewwel jiena fil-pjan tal-ġurnata tiegħi u nkun kalma, Ron jkun iktar eċitat. Ron qal li l-ikbar inkwiet li kellu meta ra l-libsa tiegħek minn wara. U ġifieri meta mort tant il-ħajjata ma ħsibtix darbiex, il-libsa tiegħi wara kienet kollha buttuni. U Ron, kif ħafna jafu, għandu fobja mill-buttuni, jibża mill-buttuni. Finta ġifieri il-buttuni, ma bil-buttuni kollha kienet minn wara. Kellu jżarmu iħollhom waħda waħda. Ftit kien hemm li jrid iżarma, għax l-oħrajn kienu finta, ġifieri imma kellu bżonn kellu biċċa xogħol x'jagħmel. Esprit, level 1 at the point. Fran, jien meta nara Ronald anke meta jagħmel l-iktar affarijiet sempliċi. Mill-ewwel jirnexxielu jnissillet bis-sima, vera nitħaq, imma Ronald jirrabja ġieli rajtu jirrabja. Da żgur, ovvjament. Fis-sens di l-mistoqsija saqsu li ħafna nies meta niltaqgħu magħhom u ngħidilhom ngħidilhom il-persuna li taraw fuq it-television għal dak li huwa d-dar huwa persuna differenti, huwa persuna umana bħal kulħadd li għandu l-emozzjonijiet, li jkun kalm, li jkun irrabjat. Però temmen veru laqas qatt ma tqajt ma' xi ħadd li jgħid li eżempju kellu xi jgħid ma' Ronald eżempju. Mal-mara jkollu xi jgħid imma. U min inċedi l-ewwel imbagħad? Taf li naħseb jien inċedi l-ewwel, iva. U kif jagħmel meta jirrabja eżempju leħnu jaqpa l-istess? Ara li ħennon minn dejjem partikolari, ġifieri naħseb jekk meta jirrabja il-pitch isir iktar oli. Mela ra ħanejdlek ħajtħol question eżatt għax dil-ġimgħa rajt filmat online. U qed naħseb norjula Franċeska biex tgħidli jekk ikunx lejn id-direzzjoni. Ron, ħanaraw naqa' dak il-filmat ta' żrinġ, ħanaraw hekk ikun. Le, nisbera kjana tkun hekk tkun infaqalitha. Jaddilek mill-ewwel kieku. Le, ikun daqsxejn iktar naħseb waqt li qed jiġri ikun iktar maskili leħnu. U iktar assertiv. Iva, iva. Isma' Fran, laqgħin hawnhekk ma nistgħux ma narrakkontawx l-istorja ta' meta Ron kien jgħix il-Lussemburgu u prova jagħmellek sorpriża. Kif kienet eżatt? Mela dak kien ġej lura, naħseb ma nafx kien ġej lura kompletament jew kien ġi viżita għaw Malta. U jiena kien ġej għall-birthday tiegħi u rrid itini sorpriża tar-rigal. U jiena tistenna xi rigali naf rigal tanġibli li naf xi ħaġa biħsib warajha. Il-ħsieb hemm kien, però dan ġib envelope ta' vouchers ikunu f'forma ta' card minn dan il-ħanut partikolari. U meta ġejt biex naqra terms, dal-ħanut mawx Malta, tajb li ngħidu li dal-ħanut mawx Malta, ġifieri jiena biex insarraf dawn il-vouchers kelli nsifer. Ritt Malta ma stajx tuża. Le, almenu mmorru sqallija, issa jew kien iħsib li mmorru sqallija, ma Malta ma stajx nużhom. Però meta qrajt it-TNC, Terms and Conditions isfel, jgħidlek li dan il-voucher, din il-gift card, tista' tissarraf biss minn ċertu pajjiżi li huma Lussemburgu, l-Ġermanja, u l-pajjiżi tal-madwar. Li ma kienx hemm pjan li inti Ma kienx hemm pjan li żgur u laqqas li kieku ma kontx ħanivvinta pjan biex immur insarraf dal-voucher. Biex għamilt qedlu? Xejn, u mbagħad kellu ħabib tiegħek, żgur li qedlu. Ta' żgur. Inti fisser ħattalija fis-sens qedlu nifhem li kellek il-ġenn imma aħjar kważi ma xtrajt xejn. Milli ġibt li għax li biċċa plastik. Li biċċa plastik ekku. Aħjar xalli bukket fjuri u niżel mill-arrivals milli daw. Milli dik il-kard. Mbagħad kien hemm ħabib tiegħu li joqgħod Luxemburg, rajt xi ħwejjeġ online u sarafni b'dak. Iġberi minn hemm minnaw xorta wasal. Xorta wasal. Il-tifhem kien ta' naqra skossi. Normali fil-Maron. Ħammar għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġġelura nitkellmu dwar Baby Tim. Meta twieled Baby Tim? 20 January. 20 fl-aqwa tal-kes ħamela. Iva, ġimgħa wara missieru għax missieru 13 January. Mela ċelebrazzjonijiet kbar f'Jannar. Ekku. Ħammar għal waqfa żgħira ta' riklami fa' hemmhekk.
kreati b'mod speċjali għal ġisem maskili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molika Premium Men's Pants, kreati biex ma jinħassux u ma jagħtux fil-għajn. Joffru protezzjoni fejn l-aktar li għandhom bżonn l-irġiel u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibhom ukoll fil-forma ta' pouches u V-shaped pads. Il-Molika Premium Men's Pants jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvhom. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless drill 20 volts bl-impact function. Complete basket, żewġ batteries, charger u 50 biċċa aċċessorji. Għal prezz ta' €222. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! The most dramatic story of the season plays in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormi. L-uġieħ dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ fejn xejn ma jaħdem, Solpadin Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadin huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx bl-użu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-30 biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-sajf, is-suppa bnina ommi ma dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqkom lura l-prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Francesca Briffa Polidano. Ħankomplu l-konverzazzjoni fuq Baby Tim u kif u Ronald saru ġenituri għall-ewwel darba din is-sena, però qabel nixtieq nfakkarkom malajr li jekk għandkom kelb jew qattus id-dar, intom tistgħu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Purina Proplan. Nixtiequ naraw il-klip ta' testaqkom permezz ta' ritratt u tużaw it-tema Back to School lura lejn l-iskola. Kunu kreattivi din il-ġimgħa illum huwa l-aħħar ċans tagħkom biex tissottomettu ir-ritratti tal-klip jew ta' testakom. Użaw Facebook jew inkella Instagram biex tissottomettu r-ritratti tagħkom u imbonnici.tv huma il-profili tiegħi. Fran, qabel tlaqna r-riklami semmejna l-Baby Tim twieled fl-aqel tal-kesħa. L-ewwel lejl mill-ewwel urikom li qed iħoss il-Bart. L-ewwel lejl kien kif toħroġ mill-istar naħseb tkun ix-xokk ta' vera fejn vera tirrealizza x'ġara ekku. U l-ewwel lejl inti tkun għadek jiena ngħid għalija jiena Ron ukoll. U fil-kamra kellna l-air conditioner right il-heating, imma aħna m'għandunajniex li dat tifel kemm hu ħajħoss Bart. U provajna nattuh b'sempliċiment dis-cellular blanket irqiqa u dabbiki. Mbagħad irrealizzajna ma' żmien li jekk nużaw kutra daqsxejn xejn dat tifel. Iżomm naqra iktar cozy. Imma ovvjament tkun għadek ġdid żbalji tagħmel titgħallem it's a learning curve. Baby Tim jorqdu l-lejl kollu? Le, ma jorqdux kollu. Le? Le. U mbilaċ ikun irid jixrob? Suiting u l-botil għalih ma jkun irid jixrob. U fidej min ikun il-botil ta' billej? Ara n-night shift aħna sissa dejjem kien fidejn Ron, ma jfissirx li qatt ma qomt. Imma Ron huma night shift, sempliċiment għax matul il-ġurnata nkun ħafna miegħu it-tifel jien, allura igawdi ftit dak il-ħin ukoll. L-aħħar li ntqajt ma' Ron kien vera kburi li daħal frutina ġdida ta' kif jiċċekkja l-botil hekk esax jew le. Baw time li tgħallem. L-ewwel darba qal li ma nqas garrat. Għajjen il-mejtin u tajtu l-botil fidu mal-lejl u għatlu ċekja jekk jaħraqx u
kull min forsi jaf kif il-babies tiċċekkjalhom il-ħalib jaħraqx, titfa' ftit ħalib tal-botil mawwek u dduq jew tħossu. U tajtu l-botil fidu u nara l-da, ħaj jixrob mill-botil. Qedlu, inti bisser. Dak il-ħin, il-fajt nitħaq u kelli għabtitin. Ma kienet ċena, kif t-deskrivija, mill-li tarak, kif raqt. Mizmarabli bi-slow motion bdejt tarak jemmela. Frank, grazzi għana tal ġejt stilta għamija il-lejla. Nawgural il-komplament ta' s-sera ta' tajba. Niftit regalizzar għalik, ħanibatu kum nawnek bħafna tomit tajbin, grazzi għal jogiti u għal izbasmin biex tkun tista' tgawti tesħun f'ħafna varjetajiet differenti, b'tomit differenti, grazzi għal jogiti. Kif kol grazzi għal kunna li għanna selezzjoni sabiħa ta' salad dressings, kif kol ħxejjex u sauces differenti, kif kol grazzi għal nem candles għalik għanna xema dekorattiva li kull darba li tixela ikollok atmosfera rilassanti u ħatifta karfina. Ħanibatuk ukoll benessere spa biex tirrilassa u hemmhekk grazzi għal benessere ħatiħu ftit trattamenti biex tgawdi ftit ħin miegħek innifsek u tmur lura d-dar biex ikollok is-saħħa u l-enerġija biex tinkumbatti maron u ma' baby Tim. Ekku. Grazzi ħafna u l-komplament tas-sera tat-tajba. Grazzi. Il-bdil li qed nesperjenzaw fil-klima qed jitrasforma d-dinja. L-aħħar 20 sena kienu rekord għat-tibdil fil-klima, fejn id-dinja esperjenzat avvenimenti estremi tat-temp, bħal nirien fil-foresti, mewġ ta' sħana u arar. Avvenimenti li qed isiru aktar frekwenti kemm fl-Ewropa kif ukoll f'postijiet oħra. L-Unjoni Ewropea qed tiġġieled fit-tibdil fil-klima permezz ta' politika ambizzjuża biex tilħaq il-mira tagħha għat-tnaqqis tal-emissjonijiet tal-gassijiet serra. Bitweġiba għall-kriżi tat-tibdil fil-klima, il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża din is-sena niedi t-tieni edizzjoni tal-kampanja ta' għarfien pubblika bil-għan li tkompli tqajjem kuxjenza dwar l-importanza li tittieħed azzjoni favur it-tnaqqis fit-tibdil fil-klima. Il-kampanja Climate On Active Change għandha l-għan li tippromuovi tibdil fid-drawwiet tal-pubbliku u tippromuovi stil ta' ħajja aktar sostenibbli, stil ta' ħajja biħsibijiet għal soluzzjonijiet fit-tul u tinħoloq kuxjenza dwar il-benefiċċji ta' soċjetà b'livell baxx ta' karbonju. Il-kampanja Climate On tenfasizza l-fatt li permezz ta' azzjonijiet sempliċi iżda innovattivi wieħed jista' jagħmel id-differenza. Bħala parti mill-kampanja Climate On, il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża flimkien mal-Climate Action Board organizzaw numru ta' seminars dwar l-azzjoni klimatika. Dawn is-seminars jiffukaw fuq il-mobilità u finanzjar sostenibbli, kif ukoll l-użu sostenibbli tal-enerġija. Id-diskussjonijiet waqt dawn is-seminars iffukaw prinċiparjament fuq il-ħtieġa li jitkomplew diskussjonijiet mas-setturi konċernati biex inkomplu nibnu fuq dak li diġà sar, filwaqt li nżidu aktar setturi li jimxu lejn soċjetà newtrali għall-klima. Infakkarkom li aħna nkunu qegħdin hawnhekk għada wkoll bil-logħba tagħna kontra 30 sekonda qabel l-aħbarijiet tas-7:nofs. Irreġistraw il-parteċipazzjoni tagħkom billi tibagħtu SMS fuq in-numru 50612100. Il-jackpot kważi laħaq is-600 euro, ġifieri li tirreġistraw illum qabel għada huwa importanti. Qabel ma nħallikom illejla nfakkarkom li din il-ġimgħa nidejna kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Soap of Frisky Ommi Ma fejn nixtiequkom tibatunna ritratti tat-television tagħkom waqt li nkunu qegħdin nagħmlu appell għal din il-kompetizzjoni. Kull ma tridu tagħmlu tieħdu ritratt bħalissa u tibatu li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv. Daqshekk huwa faċli biex tipparteċipa mbagħad ovvjament nittamaw li inti tkun ir-rebbieħ u grazzi għas Soap of Frisky Ommi Ma tirċievi rigal id-dar u ovvjament kull darba li tgawdi is-soppa Ommi Ma tkun qed tiftakar fina ta' prime time. Jien nawguralkom il-kumplament tas-sera tat-tajba ħaniltaqgħu għada qabel l-aħbarijiet tas-7:nofs. Saħħa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommi Ma, nutrienti u konvenjenti. Nem, xema artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering.
Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.